Mistoqsija. Jista' Kristjan jitlef is-salvazzjoni? U għandi żewġ tweġibiet, waħda twila u l-oħra qasira. L-qasira tgħid le, Kristjan ġenwin ma jistax jitlef is-salvazzjoni. U t-tweġiba twila se nibda nagħtiha llum u fl-erba' teħdut li ġejjin. Mhux konvint mill-ewwel tweġiba, ħoduh bħala eżerċizzju fil-fidi tagħkom sabiex naraw x'tgħid l-Iskrittura fuq dan is-suġġett tant importanti li jaffettwalna l-kwalità tal-mixja tagħna ma' l-imgħallem tagħna Sidna Ġesu Kristu. Din il-dottrina illi se nikkonsidraw flimkien storikament hija magħrufa bħala l-perseveranza tal-qaddisin. Il-perseveranza tal-qaddisin. Ġifieri li Kristjan ġenwin, nies li huma verament imwielda mill-ġdid li ta' bilħaq ikkonvertew u li ħadnu ġenwinament fil-qalb tagħhom l-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu, Alla jara li jitwasslu fid-destinazzjoni xierqa tagħhom u ċoja li jaslu l-ġenna. U allura igawdu it-twettieq tal-wedi Alla lejhom. Jista' Kristjan jibda u jixba jew jiddejja u ma jibqax miexi fit-triq id-dejqa illi Ġesu jgħidilna twassal għal ħajja. Well, kieku naħarsu madwarna u nistgħu nsemmu forsi anke nies illi nafu li bdew il-mixja u ma komplewx. Sabu tfixkil forsi xi intoppi, xi ostakli gravi illi illum nistgħu ngħidu dak kien jiġi l-Knisja imma ma għadux. Allura jekk ikollna nikkonsidraw il-kwistjoni mill-esperjenza jew mill-osservazzjoni tagħna, forsi naslu għal tweġiba differenti u ngħidu naħseb jiena wieħed jista' jitlef is-salvazzjoni tiegħu, però llum il-ġurnata tgħallim tinsaqsi mistoqsija differenti. Flok ma ngħid jista' Kristjan jitlef is-salvazzjoni tiegħu, naħseb tagħmel iżjed sens jekk insaqsu jista' Kristus Salvatur jitlef il-xinaġa minn tiegħu ir-rajt tajjeb illi taħajtu għandna biex jifdihom u jakkwisthom għalih innifsu. Jista' jitlef xi waħda min-naċ tiegħu, jista' l-pjan Alla, l-pjan etern Alla illi għandu għad definit, għad li jaf bih ta' nies li għandhom isalvaw fl-aħħar mill-aħħar ma jkunx l-għad sħiħ, ma jkun forsi nieqes xi ħaġa nieqsa minnu. U allura il-kwistjoni qudiemna tibda tieħu xejra differenti. Nibdew narfu kemm ta' bilħaq il-perseveranza tagħna, ġifieri t-tkomplija tagħna, li aħna minkejja tfixkil u minkejja d-diffikultajiet u t-tiġrib u t-testijiet li niltaqgħu magħhom matul il-ħajja Kristjana, finalment naslu biex iva naraw iċ-Alla fil-glorja. Jista' Kristjan jiddeċiedi bir-rieda ħielsa tiegħu illi ma jkomplix. Amin Alla ħajsfurzana bħalli kieku jimbuttana bil-fors biex naslu l-ġenna? Din l-istess mistoqsija, ġifieri nistgħu nikkonsidraw minn aspetti differenti, però finalment il-Kristjan jista' jitfixkel tant li jaqa' mingħajr ma jerġa' jqum fuq riġlejh u kompli miexi, li jaqa' tant gravament bħal għamel Ġuda. Ġesu deskrivih Ġuda bħala bin it-telfien, ġifieri qatt ma kien Kristjan, qatt ma kien ġenwi għalkemm ħadem bħala apostlu, però ma kienx wild ta' Alla fil-realtà. Pietru kien apostlu wkoll waqa' ċaħat il-mallem tiegħu 3 darbiet, però reġa' u reġa' ġie restawrit. Għandna differenza bejn wieħed u l-ieħor. Meta nitkellmu dwar il-perseveranza tal-qaddisin, perseveranza forsi hija kelma daqsxejn diffiċli, tajb nitalmu tinstab ħafna fl-Iskrittura, is-sapportu, il-paċenzja neċessarja biex minkejja kollox, minkejja d-diffikultajiet, nibqa' miexi fil-fidi. Nibqa' nservi l-mulej, nibqa' fidil lejh, dik li tfisser perseveranza. Perseveranza għandek l-istampa ta' xabbatur, wieħed li qed jixxabbat il-muntanja tajjeb hemm is-silġ, hemm l-irjieħ, il-kesħa għandu l-ġuħ, għandu saqajh merjien, però jkompli jixxabbat sakemm jasal fil-quċċata. Dik hija perseveranza.
Perseveranza ma nix qegħdin niskidjaw ħafif minn ma nagħmlu xejn. Qegħdin ngħidu li l-ħajja Kristjana hija mimlija tiġrib, hija mimlija perikli. Il-Bibja tafżana dwarhom. Però il-Bibja tgħallem ukoll illi il-Kristjan ġenwin dak il-bniedem illi huwa imwielet mill-ġdid mill-Ispirtu t'Alla, u allura sar ħolqien ġdid, Alla iżommu jindokrah, jassess fuqu sakemm jasal fit-tmiem maħtur għalih. Meta nitkellmu dwar il-perseveranza tal-qaddisin, ma niġu ngħidu illi kull min xi darba ipprofessa l-fidi, għamel deċiżjoni u forsi wkoll tagħmel, ma niġu ngħidu la da bil-fors huwa Kristjan, dak tip ta' bniedem illi iddeċieda jew fenna fjena oġbu x-xogħol u beda jiġi l-Knisja ma jfissirx neċessarjament li huwa Kristjan. U allura jekk naraw xi wħud minna forsi naħseb kollha kemm aħna nistgħu nsemmu ismijiet illi xi darba kienu fost fix-xirqa tagħna u ma baqgħux, id-deċiżjoni Kristjan jista' jitlef is-salvazzjoni jew le maħniex se niddeċiduha fuq dak li naraw isimma għax nafu kemm hawn aħwa folots. Aħwa li huma aħwa tal-isem, però fir-realtà il-ħidma tal-Ispiritu Santu fil-qalb tagħhom qatt ma seħħet. Forsi wrew ċerta riforma, ċertu tibdil, kienu jpejpu ma baqgħux, kienu jidaw u bdew rażnu l-sierhom xi riforma jew titjib morali jista' jkun u jiġri kontinwament. Ma qegħdin ngħidu il-bniedem illi Alla ġibdu lejh, tajjeb, u taħ il-fidi tal-mażulin tiegħu, dak il-bniedem ikompli sa tmiem. Maħniex qegħdin ngħidu illi jista' jkun jitfixkel, jista' jkun jotor, però jibqa' miexi. Hemm kriterju meta nitkellmu dwar il-perseveranza, ġifieri li aħna nibqgħu mexxin sa tmiem, bħalma ta' għandek bastiment u qiegħed fil-maltemp, dak il-bastiment se jirnexxielu jidħol fil-port. Forsi jisofri xi ħsara, tajjeb, però jirnexxielu jidħol fil-port. Il-kriterju huwa dan, skont kif tgħid Littra Lillu kapitlu 3 vers 14. U bħala hemm diversi tal-istess ħsieb. Aħna sirna sħab Kristu, sirna parteċipanti ma' Kristu, u allura ngawdu l-maħfra tiegħu u l-ħajja tiegħu. Aħna sirna sħab Kristu jekk inżommu sħiħa sal-aħħar il-fiduċja jew il-konfidenza li kellna fil-bidu. Ma l-awtur qed jagħmilha ċara illi Kristjan ta' veru iserraħ fuq Kristu għas-salvazzjoni tiegħu u jibqa' hekk tul il-bqija ta' ħajtu. Tul il-bqija ta' ħajtu, jekk inżommu sħiħ sal-aħħar il-fiduċja li kellna fil-bidu. L-Apostolu Pawlu jgħid xi ħaġa simili fl-Ittra lill-Kolossin, kapitlu 1 vers 21, fejn jgħidilhom lil dawn l-insara, jgħidilhom intom darba kontum bedin u edewwa f'ħsibijietkom blo preżina tagħkom, imissa Alla ħabbibkom, Alla irrikonċiljakom, Alla issa intom għandkom din relazzjoni sewwa ma' Alla. Tajjeb? Fil-ġisem tal-aħmu permezz tal-mewt biex jippreżentakom qaddisin u bla teba u bla għajb qudiemu. Dak huwa l-ħsieb tal-Alla. Però innotaw x'ħajt issa. Jekk tkomplu fil-fidi. Jiena ma nemix Pawlu qed jgħidlek biex ibeżżana, ma biex jurina x'hemm involut. Pawlu qed jgħidilna il-Kristjan ġenwin ikompli fil-fidi. Ikompli, jekk tkomplu fil-fidi, imsejsinu fis-sod bla ma titħarku mit-tama tal-Evanġelu li smajtu. Kristjan ġenwin jingħaraf faċilment. Kristjan ġenwin jingħaraf il għaliex ikompli miexi fit-triq illi jisimha Ġesu Kristu. Ikompli f'relazzjoni miegħu tul il-bqija ta' ħajtu. Mela hemm test kruċjali, hemm test importanti li aħna rridu insaqsu lilna nfusna u napplikaw għalina nfusna.
Jiena Kristjan ġenwin, jekk jien Kristjan ġenwin ħanibqa' sa tmiem. Tajjeb? Kristjan ġenwin ikompli b'mod persistenti sa tmiem. B'mod persistenti ikompli, jissokta. Ma jaqtax qalbu. Għal darba ħana ngħid ma jfissirx li ma jħabba ċuċċu ma tiġrib, dik l-esperjenza ta' kull Kristjan. Litra lil Lut kapitlu 10 vers 38. Issa l-ġust jgħix bil-fidi. Imma jekk wieħed jerġa' lura, jekk wieħed jirtira, ma jibqax, ruħi ma titaxxaqx bih, jgħid Alla. Ġifieri u li Alla jinarfu il għaliex jgħixu u jibqgħu jgħixu fiduċja fih. B'serħan fuq. U l-awtura bħek ikompli għajt imbagħad imma aħna maħniex minn dawk li jerġgħu lura t-telfin. Aħna l-Kristjani illi Alla wera l-ħnina tiegħu magħna, maħniex minn dawk li jerġgħu lura t-telfin. Kif naraw xi wħud illi nafuhom illi jekk għamlu. Qed jagħmel id-distinzjoni. Hemm il-possibilità li wieħed jerġa' lura, imma aħna maħniex minn dawk li jerġgħu lura t-telfin, imma minn dawk li jemnu għas-salvazzjoni tar-ruħ, jemnu b'tal maniera li attwalment jakkwistaw il-xewqa tagħhom, illi attwalment jaslu biex ikunu fil-glorja tal-ġenna. Dan huwa l-kriterju. Il-kriterju huwa li tibqa' fi Kristu. Il-ħajja tagħna hija ma' Kristu, fi Kristu u bi Kristu. U allura il-Kristjan ta' vera bħalma għandek il-frijej illi jgħixu mid-dilja, m'għandhomx ħajja indipendenti għalihom, imma jgħixu minħabba li huma maqdin fid-dilja, dawn ikomplu fid-dilja. U Ġesu jagħmel enfasi fuq din il-relazzjoni tagħna miegħu. Meta fil-Ġwanni 15, vers 4 jgħidilna ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Bħalma il-fera ma tistax tagħmel frott minna nfisha, għajr jekk tibqa' fid-dilja, lanqas intom ma tistgħu jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja intom żraġen jew il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih dan hu li jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. U allura Alla qed ipoġġi quddiem għajnejna l-importanza kruċjali li aħna nibqgħu fi Kristu, nibqgħu mexjin miegħu. Alla Ġesu dan huwa l-appell tiegħu lejna li aħna disċipli tiegħu. Ibqgħu fija. Xi ħaġa essenzjali. Li tippersevera fil-fidi, allura ifisser ukoll li tkompli fil-kelma tiegħu. Pietru qallu mulejant minn immorru int għandek il-klim ta' ħadha dejjem. Ħadd ieħor m'għandux. Jista' jilaba ta' filosfu, ta' dottur, ta' wieħed għaref, ta' filosfu u minnu. Pietru qallu int għandek il-klim ta' ħadha dejjem. Hemm huwa l-Kristjan ġenwin li jaraf illi il-kliem li qal Ġesu Kristu jfisser ħajja għalih. Meta xi wħud mill-Lut ġwan jgħidilna li emnu fih, Ġesu għaraf il-qalbu kien jaf illi għalkemm kienu qegħdin jgħidu li jemnu fih, attwalment ma kinux jemnu fih, ġenwinament. Finalment, meta baqa jiddiskuti magħhom, finalment kixifhom u qalilhom intom u li tmissierkom ix-xitan. U rrieda ta' missierkom tridu tagħmlu. Ġidaw jemnu fih. Jew kienet fidi falsa. Ovvjament ma jkomplux. Bħal dawk ħafna disċipli li meta semgħu Ġesu jitkellem fuq il-ħobs tal-ħajjek wieħed ma jikolx ġismu ma jixrobx demmi m'għandux ħajja fih. Qalu dak li miebes min jista' jissapportieħu telqu. Il-perseveranza tfisser illi il-kliem ta' Kristu tilqaw. Minkejja li forsi jista' jkun diffiċli tilqaw. U tirsisti biex tikkonforma l-ħajja tiegħek ma' dak l-istess tagħlim ta' Kristu. Ġwanni 8, vers 31 Ġesu imbagħad qal lil dawk il-Lut li jemmnu fih illi ma kienitx fidi ġenwina kif għadtilkom diġà. Jekk iżommu fil-kelma tiegħu, dik il-kelma jekk. Issa jeħtieġ tagħtu prova li intom verament emmintu fija. Kif? Jekk iżommu fil-kelma tiegħi, imbagħad tkunu ta' bilħaq disċipli tiegħi. Hemm ħafna disċipli, kulħadd kważi f'Malta jgħid li huwa disċiplu ta' Ġesu.
Ġesu imbagħad tkunu tassew dix-xibli tiegħi. Mhux għax tkun miktub fuq xi reġistru ta' knisja jew sebaħ jew dala. Tkun tassew dix-xibli tiegħi. U tarfu l-verità u l-verità tagħmilkom ħelsin. Dan huwa l-kriterju. Kristjan ġenwin tarfu għax ikompli. Jaraf illi l-ħajja tiegħu m'għandux ħajja fih innifsu imma jiddependi għal kollox fuq Sidu Ġesu Kristu. Naħseb ġieli smajtu bil-frażi popolari ħafna, once saved, always saved. Dina x'ingħidu fuqha, once saved, always saved. Ma naqbilx magħha jiena. Illa għaliex tat impressjoni ħażina. La darba inti salvat għal dejjem. Dana nisimgħuha regolarment mingħand nies illi l-Vanġelu iraħsuh. Jagħtu verżjoni cheap tal-Vanġelu. Jagħtu l-impressjoni li jekk inti tajt talba ta' 30 sekonda u titlob lil Ġesu biex jidħol f'qalbek, tirċiev il-maħfra u għandek il-ħajja ta' dejjem u ma tista' tintelef qatt. Però trid tagħmilha bir-rieda tiegħek, jiddependi minnek, jekk tagħmilha hija tant faċli. Bħalli kieku qed tixtri insurance kontra n-nar tal-infern. Għax bażikament hekk tiġi. Once saved, always saved, ma nużawiex, ma jaqblinniex nużawha il għaliex tiftiem ħażin. Aħna qegħdin ngħidu illi il-Vanġelu huwa dak li hu. Il-Vanġelu huwa l-appell talla, il-kmand talla anzi, biex aħna nduru lejh u nsibu l-ken tagħna f'ibnu Ġesu Kristu kontra il-ġudizzju finali tiegħu. Ma nduru leħ tal-mod manjera illi mhux biss nindmu fit-tali ġurnata imma ngħixu l-indiema tagħna. Hemm differenza. Ħafna nies jaħsbu li saru Kristjani għax fit-18 ta' Ottubru tas-sena 1980 qalu talba u hemmhekk nidmu. U l-ħajja tagħhom baqgħet prattikament l-istess. Jekk kienu jidaw baqgħu jidaw, jekk kienu jikbu baqgħu jikbu, jekk kienu jiskartaw fuq ix-xogħol baqgħu jiskartaw fuq ix-xogħol, traskuraġġ nissemmix. U jaħsbu li huma Kristjani. Dawk in-nies li jemmnu once saved, always saved. Għax kelli dik l-esperjenza dari, allura ħobżi maħbus u żejti fil-kus. Mhux il-każ. Jidu noqogħdu attenti il għaliex ħafna nies qegħdin jagħtu assigurazzjoni falsa lin-nies lill-oħrajn għax sempliċement talbu talba. Il-Vanġelu jgħallem illi indmu jemmnu l-Evanġelju, ma b'dik l-indiema se tkompli tgħix niedem. Se tkompli tfittex il-mulej. Se tkompli qrib tiegħu. Se tkompli fih fil-kelma tiegħu. Tagħmel differenza enormi. Aħna qegħdin nitkellmu dwar il-perseveranza tal-qaddisin ta' nies illi Alla jarafhom bħala qaddisin. Alla jarafhom bħala awliedu. Alla jarafhom bħala ċittadini ta' smewiet, dawk it-tip ta' nies illi huma reċipjenti tal-ħnina ta' Alla illi attwalment irċivew il-maħfra minn għand Alla. Dawk it-tip ta' nies jibqgħu. U jibqgħu sa tmiem. Ent tafu d-differenza? Il-counterfeit, il-taparsi, daka nafu bieħ u m'għandux jiskandalizzana, ħafna nies hekk huma, imma hemm in-nies ġenwini talla dawn jistgħu jintilfu assolutament le. U se naraw aktar fid-dettall għala ma jistgħux jintilfu. Bażikament għax is-salvazzjoni ma tiddependix minnha. Kieku b'xi mod tiddependi minnha infallu. Is-salvazzjoni tagħna hija għotja minn għand Alla, il-ħlas tad-dub għal-mewt, imma l-għotja b'xejn ta' hija l-ħajja eterna fi Kristu Ġesu Sidna. Allura, x'inhija l-perseveranza tal-qaddisin? X'inhija proprjament il-perseveranza tal-qaddisin? Isimgħu sentenza. Il-perseveranza hija dik l-operazzjoni kontinwa tal-Ispiritu Santu fil-fidil li bija x-xogħol tal-grazzja divina li hu mibdi fil-qalb jitkompla u jinġib għat-tmiem xieraq tiegħu. X'inhi l-perseveranza ta' qaddisin? Mhijiex ix-xogħol tagħna weħidna.
Imma x-xogħol konġunt tal-Ispiritu Santu magħna illi flimkien Alla jassigurana illi iwassalna sal-preżenza tiegħu fil-ġenna. L-operazzjoni kontinua tal-Ispiritu Santu fil-fidil. Li bija x-xogħol tal-grazzja divina li hu mibda fil-qalb, dak li Alla jibda fil-qalb ikomplih. Mhix l-opinjoni tiegħi, l-Apostlu Pawlu meta kiteb fil-Filippin kapitlu 1 vers 6 jgħidilna jiena għandi qalbi qawwi, għandi konfidenza, għandi ċertezza. F'din l-istess ħaġa illi dak li beda fikom xogħol tajjeb għad itemmu sal-jum ta' Kristu. Alla li jibda xogħol fija qed jassigurani illi iġibu fit-tmiem xieraq tiegħu. Li kieku jiddependi minni inkompli xew le ma nkomplix. Għax naf il-djufija, naf l-inkonsistenza tiegħi. Naf kemm jiena ċaqlambuta. Imma bl-operazzjoni kontinua tal-Ispiritu Santu. Għalhekk Ġesu batilna l-Ispiritu tiegħu il-Paraklitu biex jenna, jassistina, jinkoraġġina, iqawwilna qalbna, jitlob għalina saħansitra quddiem il-missier sabiex dak li mibdi fina jinġib għat-tmiem xieraq tiegħu. Waħda mill-istqarrijiet storiċi li ħarġet fis-seklu 17 din l-Evanġeliċi x'kienu minn dejjem kellna din l-istess fehma. Dawk li Alla aċċetta fil-maħbub. Li Alla aċċetta, mhux li jien naħseb li inti Kristjan, jew jien tal-opinjoni li mela jiena omniscient, ma naf kollox, ma nafx fil-qalb tal-bniedem, ma nafx. Ma qegħdin ngħidu dak li Alla aċċetta fil-maħbub ibnu u effettivament sejjaħ u qaddes bl-Ispiritu tiegħu u tom il-fidi prezzjuża tal-magħżulin tiegħu ma jistgħux jaqgħu mill-istat tal-grazzja, la totalment u lanqas finalment, imma ċertament jipperseveraw f'dak l-istat sa tmiem u jkunu salvati eternament. Dan huwa propjament li qed ngħid jiena, u qed ngħid xejn ġdid il-Knisja minn dejjem hekk kemnet, Knisja li kienet fidila l-Iskrittura, taf illi għalkemm nistgħu nitfixklu kemm qed jgħidlek ma nistgħux naqgħu totalment. Pietru waqa' waħda gravi. Ma waqax totalment. Ġesu feċċu rrestawrah. Irrestawrah. U lanqas nistgħu naqgħu finalment. David għamel adulterju, għamel ħafna bużullotti. U dam ukoll mhux ħażin f'dik il-qagħda midimba. Malla ma ħallihx biex finalment ikun abbandonat. Alla rrestawrah ukoll. Dan ukoll qegħdin ngħiduh fi qbil sabiħ mal-talim ta' Sidna Ġesu Kristu fi Ġwanni 6 vers 39. Din hija r-rieda tal-missier li batni illi ma nitlef xejn minn dak kollu li tani, imma li nqajmu fl-aħħar jum. Mela Ġesu x'tip ta' suċċess se jkollu fil-missjoni tiegħu? Se jikseb għalih innifsu se jsalva il-maġġor parti ta' dawk in-nies li Alla tah biex isalvhom? Ma nitlef xejn. Xejn. Din hija r-rieda tal-missier li batni li kull min jara li ben u jemmen fih ikollu l-ħajta dejjem u jien nqajmu fl-aħħar jum. Araw, il-ħidma tal-Alla tinġib sa tmiem. It-tmiem meta Alla iqajjimna mill-qabar sabiex mhux biss ir-ruħ tagħna tkun salvata, imma anke l-ġisem dgħajef tagħna li jċedi għall-mewt ikun ukoll irxuxtat sabiex nkunu persuni sħaħ mifdijin f'kull sens fil-preżenza tagħna. Dan il-tip ta' tagħlim għandu iferraħna u jagħtina ċerta konfidenza f'Alla. Alla li huwa Alla tal-patt, Alla li ma jksirx kelmtu. Alla li jaf min huma wliedu u jaf kif u x'fatt għandu jwassalhom sa tmiem. Tgħid li ma m'hemmx twissijiet fl-Iskrittura dwar l-apostasija, tafu x'inhi apostasija, ma inti tibda fil-fidi, tkun taf il-verità u mbagħad tabbanduna kollox.
x'in nies hekk jagħmlu. Hemm twissijiet iva. U jaqblilna nagħtu kasom dawk it-twissijiet dwar l-apostasija. L-iktar waħda li għandha tkexkixna u ġibna inse hija Lut 6. Lut 6 fejn jgħid illi ma jistax ikun u impossibbli li dawk li darba kienu mdawlin u daqu d-don tas-sema u għandhom sem mill-Ispiritu Santu u temu l-kelma tajba tal-Alla u s-setat tad-dinja l-ġejja. Illi jekk jaqgħu jerġgħu iġedduhom bl-indiema għax ikunu salbu għalihom fushom lil binalla mill-ġdid u waqqgħuh għall-lajb quddiem id-dinja. Hawn qed jgħid illi huwa impossibbli li wieħed li beda illi daq il-barkit Alla u mbagħad jaqa' terġa' ġeddu bl-indiema. Illi għandha iġġielna naħsbu. Alla qed jitratta magħna u qiegħed wissina. Għalfejn jagħmel hekk? Għax aħna maħniex ġebel. Aħna maħniex blat. Li kieku Alla irid jieħu ġebla minn id-dinja fil-ġenna, faċli għalih. Faċli għaliex, għax hija ġebla. Ġebla mhux ħadd irreżisti, mhux ħa tipprotesta, ġebla hija ġebla. Aħna ġebel? Le. Aħna nies maħluqin fi xbija Alla li nafu nirraġunaw, naħsbu, niddeċiedu u nagħmlu l-għażliet tagħna. U allura dawn l-appelli, dawn it-twissijiet jagħmlu ħafna sens. Ħafna sens. Aħna maħniex blat, maħniex ġebel, maħniex tkuk ta' siġara. Aħna nies. U Alla jitratta magħna ta' nies raġunevoli li kapaċi nirraġunaw, kapaċi nieħdu d-deċiżjoni tagħna iva biex bekk jilħaq lan tiegħu. Lan li wassalna għas-salvazzjoni eterna tiegħu. Ġifieri iva twissijiet dwar l-apostasija hemm, imma f'dan l-istess pass li ċertament huwa l-iktar twissija serja fl-Iskrittura kollha dwar l-apostasija. Ftit wara jgħid, mela jien rajt sa vers 6, mbagħad vers 9 jgħid, imma maħbubin aħna żguri minnkom miħwieġ aħjar li għandhom x'jaqsmu mas-salvazzjoni għalkemm qegħdin nitkellmu hekk. Qegħdin nitkellmu daqsxejn bil-kof qal. Qegħdin nitkellmu daqsxejn mingħajr ma nomoduha. Imma aħna żguri minnkom dwar ħwieġ aħjar li għandhom x'jaqsmu mas-salvazzjoni. Qed jitkellem hekk għax jaf illi xi wħud jabbużaw mill-ħnija Alla. Jassumu li għandhom il-maħfra, ma jkollhomx. U għalhekk qed jgħidilna hekk illi fil-waqt li tiwissina fl-istess ħin qiegħed jagħmlilna l-qalb. Maħbubin aħna żguri minnkom ħwieġ aħjar ħwieġ li għandhom x'jaqsmu mas-salvazzjoni. Jiġifieri twissijiet ċertament hemm, u hemm ukoll eżortazzjonijiet, hemm ukoll teħġiġ. L-awturi tal-Iskrittura kontinwament jagħmlulna l-qalb biex nobdu lil Alla, biex nosservaw l-kmandamenti tiegħu, biex nkunu fidili leh, biex ma nħobbux id-dinja, biex nassu kontra d-dnub, kontinwament. Għaliex? Għal darb'oħra maħniex blat aħna. Aħna nies, u Alla kapaċi indirizzana. Kapaċi jirrelata magħna, jekk irid jaqanqalna, irid jindirizza l-moħħna. Irid jindirizza l-qalb tagħna. Dawn l-eżortazzjonijiet huma wkoll spissi fl-Iskrittura. Nsemmilkom waħda fl-aħħar ta' l-ewwel Korintin 15. Fejn Pawli jgħid għalhekk ħuti maħbubin, żommu sħiħ, la titħarkux, għaddu dejjem il-qudiem fix-xogħol tal-mulej, billi tafu li t-taħbit tagħkom ma jisfax fix-xejn fil-mulej. Qed iħeġġiġna biex inkomplu attivi. Inkomplu nissudaw fil-fidi tagħna, inkomplu inħallu dik it-tama tagħna ddawlilna triq, inkomplu fl-imħabba, fl-eżerċizzju tal-ħnija tal-kumpassjoni mal-proxmu kollu tagħna. Dan huwa kollu loġiku. Alla qed jitratta magħna ta' nies li nifhmu u kapaċi nirrispondu għall kelma tiegħu. Mela, twissijiet hemm, eżortazzjonijiet hemm, u nafu wkoll b'nies li ċaħdu l-fidi, illi ċertament isewdulna qalbna u jiddispjaċina għalihom, però nafu li jeżistu, da kollu juri, illi Alla
jaħdem permezz tagħna u jridna nikkooperaw miegħu sabiex naslu fit-tmiem xieraq tagħna. Mix-xogħol tal-perseveranza huwa xogħol l-Ispiritu Santu qed jaħdem fina. Qed jaħdem fina, però huwa jien li rrid nippersevera, huwa jien li rrid inkompli. Bil-qawwa ta' min? Bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, waħdi ma nasalx. Tajjeb? Meta tkellimna tiftakru dwar it-twelid mill-ġdid għadna, twelid mill-ġdid huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu waħdu. Waħdu, għaliex waħdu għax il-bniedem huwa mejjed. Ma jistax jirrispondi. Huwa maqtuħ minn ma għandux ħajja spiritwali, u allura l-Ispiritu Santu jagħtih dik il-ħajja. Minn dak il-moment il qudiem Alla jridna nikkoperaw miegħu. 2 Korintin kapitlu 6 vers 1 jgħidilna aħna mela bħala ħaddiema flimkien miegħu nitolbukom bil-ħniena nappellawkom ġifieri sabiex ma tirċevux il-grazzja tal-Alla għal xejn. U għaw Kristjani, anke Kristjani ġenwini, illi għandhom il-grazzja tal-Alla kemm qegħdin naħdmuha jistgħu javvanzaw iżjed. Jistgħu jgħaddu l-qudiem iżjed. Pawlu jgħid imxu fl-ispirtu u ma twettqux il-xewqat ħżiena tal-ġisem. Imxu jien irid nimxi, jien. Qed jindirizza lili. Imma kif ħanimxi fl-ispirtu? Bil-qawwa, bis-sostenn, bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu għal darb'oħra. Il-perseveranza hija l-operazzjoni kontinua tal-Ispiritu Santu fil-fidi, hija l-ħidma, l-attività tiegħu fija imma huwa jien li rrid nimxi fit-triq id-dejja. Hux vera. Din il-kooperazzjoni jien ma' Alla miegħi kif jgħid Pawlu, Alla qed jaħdem aħdmu s-salvazzjoni tagħkom, jew ħadmu s-salvazzjoni tagħkom bil-biża' u t-trejb b'ċertu sens ta' responsabilità. Għax huwa Alla li qed jaħdem fikom. Sew ir-rieda kif ukoll l-emil skont kif jogħġob lilu. Kooperazzjoni bejnietna. Balla aħna aktar minn rebbieħa. U Pawlu jgħid li jiena żgur li l-mewt, l-ħajja, l-prinċipati, l-assetat, l-sejf, l-ġuħ, l-aks, l-ħwejx il-ġejjin, l-ħwejx tissa, xejn ma jista' jfridna mill-mħabba tagħna li fi Kristu Ġesu Sidna. Frattant naraw l-istess wieħed li qal tad-diskors l-Apostlu Pawlu li kien kapaċi ibati, kien kapaċi ma jqtax qalbu, kien kapaċi jibqa' fidil mal-mulej satmen. Dawk huma il-nies illi dwarhom qegħdin nitkellmu, il-perseveranza tal-qaddisin. Il-perseveranza tal-qaddisin. Illi tina raġuni. Tina raġuni sabiħa ħafna illi nimmeraviljaw bil-ħniena kontinwa tal-Alla lejna. Kontinwa tal-Alla lejna. Nimmeraviljaw bil-grazzja tiegħu u bil-fatt illi imħabtu lejna ma tinbidilx. Li kieku Alla jħobbna skont kemm jew kif inħobbu aħna, mhijiex evanġelu, mhijiex aħbar tajba dik. Mhijiex aħbar tajba. Alla jħobbna minkejja il-fallimenti tagħna. U jħobbna tant illi jikkurana minn dawk il-fallimenti tagħna. Ma jħalliniex nerqu fihom, imma iżomna bil-qawwa tiegħu. Ġesu meta talab lill-missier lejliet il-passjoni tiegħu. Dik it-talba illi Ġwanni rrekordjalna fil-Evanġelu tiegħu, kapitlu 17. Isimgħu kif jitlob Ġesu Kristu. Untom tafu li l-talb ta' Ġesu dejjem jistema' vera? Qabel ma qajjem il-lażru mill-mewġ qallu l-missier. Missier jiena naf li inti dejjem tismani. Ma qed ngħid dan biex dawn li qegħdin madwar hawnhekk ikunu jafu li inti bagħtni. M'hemmx dubju illi t-talb ta' Ġesu Kristu huwa f'konformità perfetta mar-rieda tal-missier u l-missier dejjem onorah it-talb u jibqa' jonorah. Kif talbu Ġesu qabel ma sofra? U issa m'għadniex aktar fid-dinja qed jgħid, imma dawn huma fid-dinja, id-dixxipli tiegħu. U jien ġej għandek missier qaddis, ħares f'ismek jew ipproteġi f'ismek, indokrom f'ismek stess il dawk li tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Meta kont magħhom fid-dinja jien ħaristom f'ismek. Dawk li tajtna ħaristom u ħadd minnhom ma ntilef.
ħlif bin it-telfin biex isseħ l-iskrittura. Dwar Ġuda l-Iskarjota li kulħadd kien jgħoddu bħala dixxiplu, imma Ġesu kien mill-bidu għalilhom lit-dixxiplu għalilhom mhux jiena għażiltkom 12, waħed minnkom huwa xitan kien jaf l-Ġuda. Kellu l-parenza ta' dixxiplu, però ma kienx. Ok, jgħid però ħanifukaw fuq dan huwa importanti. Jien il-dawk li tajtni ħaristom u ħadd minnhom ma ntilef. Dikjarazzjoni sabiħa illi Ġesu fil-ħidma tiegħu bħala Salvatur tagħna mu ħajinsa u mu ħajitlef lil ebda persuna illi l-missier taħ mill-eternità biex isalvhom. Imqar f'Iżajja li Iżajja profeta fit-Testament il-Qadim jitkellem b'dan it-ton pożittiv fejn jgħid għax il-muntanji jistgħu jitilqu u l-għoljiet jiteżżu, imma l-imħabba tiegħi ma titħarrekx minn miegħek u lanqas il-patt ta' slim tiegħi ma jitħarrek jgħid il-mulej li ħenna għalik. Tissigurana il-patt tiegħi magħkom, l-imħabba tiegħi magħkom immutabbli ma jinbidlux, mhux se jfallu. Nistgħu naraw muntanji jaqgħu, imma l-imħabba tal-Alla lejna tibqa' l-istess. Dawk li huma ta' bilħaq imwielda mill-ġdid, Alla iżommhom taħt il-ħarsien tiegħu. Il-kapitlu li qrajna dalgħodu, Pietru jibda l-ittra tiegħu billi jibda ifaħħar l-Alla. U jgħid imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li bil-ħniena kbira tiegħu, kull darba il-ħniena kbira tagħna. Reġa' wilidna għal tama ħajja bil-qawma ta' Ġesu Kristu minn bell-imwiet. Mela, fejn hija s-salvazzjoni tagħna? Is-salvazzjoni tagħna tinsab fi Kristu bis-salib u r-rixox tiegħu. Bil-passjoni u l-rixox tiegħu Kristu għalalna l-jett li aħna nirċievu ħajja ġdida mingħand l-Ispiritu Santu. U sfeħat wassad is-salvazzjoni jgħidilna għal-wirt li ma jitħassarx, ma jittebbax u ma jgħibx merfuħ fis-sema għalikom. Alla qed jirreservawulna dal-wirt. U hemmhekk lest qed jistennina. Il-salvazzjoni tagħna li bdiet fl-irxox ta' Kristu se tasal fit-tmiem tagħha fil-perfezzjoni tagħha meta niksbu l-wirt li hawn Pietru jgħid la jitħassar, la jittebba u laqas jisparixxi. Bissa x'għamel iżgħet ċara. Illi dik it-tjieba, dik il-barka li Alla beħsibu jagħtina, se jagħtina. Se biex jagħtina. Li intom imħarsin frattant aħna mexjin lejn id-destinazzjoni tagħna. Intom imħarsin mis-seta talla, indokrati, protetti mis-seta talla. Għaw xi seta ikbar minn talla. Aj ma nafbebda waħda, ix-xitan huwa qawwi, il-gvernijiet huma qawwija u kollox huwa aqwa minni, kollox huwa b'saħħtu aktar minni. Immintom imħarsin bil-qawwa talla, nitkellmu dwar l-omni potenza talla. Alla li sta kollox. Illi fuq il-qawwa tiegħu m'hemm xejn u ħadd. Bekk aħna mħarsin. Sikuri jew le? Jiena ngħid sikuri ħafna. Mħarsin mis-seta talla permezz tal-fidi. Għal darb'oħra il-kooperazzjoni. L-Ispiritu Santu jaħdem fina. Alla qed iħarisna. Imma jippretendi minna wkoll illi aħna nimxu fil-fidi. Dik il-fidi li taħdem bl-imħabba, dik il-fidi li twassal għall-ubbidjenza lejn Sidna Ġesu Kristu. Imħarsin, ma tistax tkun isbaħ milli qiegħed hawnhekk. Imħarsin mis-seta talla permezz tal-fidi għas-salvazzjoni li se tidher fl-aħħar waqt. U meta tkompli jgħid vera, issa għal ftit żmien se jkollna niddejqu b'ħafna tiġrib sabiex il-prova tal-fidi tagħkom hemmi xi wħud ma jibqgħux fil-fidi żgur, jekk hija fidi falsa. Jekk hija fidi ta' parsi, ma jistgħux ikomplu, għax it-tiġrib ħajkun wisq għalihom. Se jkaxkarhom, se jilibhom. Imma dawk li huma l-maħturin talla hawnhekk qed jgħid li dawn jaslu
sabiex il-fidi tagħhom tinstab li ħaqqa tifħir u ġieħ u glorja fid-dera ta' Ġesu Kristu. Ġesu jarafhom li huma tiegħu. Itlu jamberkin ta' missier fis-saltna mħejja għalikom minn qabel it-tissis tad-dinja. Minn qabel it-tissis tad-dinja. U għaliex jarafhom bħala tiegħu, għaliex fil-ħajja tagħhom għexu ħajja ta' mħabba. Ħajja fl-ubbidjenza għalih, għarfuh bħala mulej, bħala sit. Meħxux skont il-pjaċiri tagħhom imma għal l-oġba tiegħu. Għax kont bil-ġuħut majtuni, kont bil-ħaġġ u sqejtuni, kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Kristjan jenaraf fil-li ikompli, jippersevera. Ikompli minn kelli l-irjieħ u l-irwiefen huma kontrieħ. Ikompli. Il-Kristjan ġenwin ikompli. U allura, għallum se nikkonkludi billi nurikom kemm tiswielna aħna bħala Kristjani illi nemnuha din bla ebda del ta' dubju illi Alla kapaċi iwassalna u attwalment iwassalna sat-tmiem sal-glorja tal-ġenna. X'differenza tagħmel? L-ewwel nett f'din il-ħajja meta jien nemmen li Alla kapaċi u ma nistax nitlef is-salvazzjoni tiegħi, din ħad tkun għalija sors ta' faraġ u qawwa kbira. Faraġ, komfort. Ħajkolli dik it-tranquillità, dik il-paċi fil-qalb. Illi ġri li sekku jekk mart jew fallimenti jew diżappunti jew traċedji fil-ħajja, ħafna. Ma nibqa' ngħid illi l-iktar ħaġa għażiża, l-iktar ħaġa imprezzabbli għalija, is-salvazzjoni ta' ruħi. U meta Alla qed jaċċertani illi jien kapaċi nħarsek. Di ħad tkun ta' faraġ kbir. Kif kienet għall-Apostlu Pawlu illi għallem din il-verità? Għallima. U fl-aħħar ta' ħajtu 2 Timotju, kapitlu 4. Qed jistenna l-martirju, jaf li d-darba mhux ħeħlisa. Qed il-ħabs u jaf li dal-waqt imut u jgħid hekk kara, isimgħu daqsxejn. Fl-ewwel difiża tiegħi ħadd ma waqaf miegħi, imma kulħadd telaqni. Nitlob l-Alla dan ma jkunx magħdud għalihom. Pawlu kulħadd telqu, x'kien fadallu, ftit bib tiegħu luqa, xieba tiħbib tiegħu, abbandonah kulħadd. Madan kollu il-mulej waqaf miegħi. U tani l-qawwa biex ix-xandir ikun magħruf bija kollu kemm hu. U jisimgħu l-ġentili kollha u kont meħlus minħal liljun baqa' ixandar sa tmiem. U l-mulej jeħlisni minn kull emil ħażin. Qegħdin tarawha. Il-konfidenza ta' Pawlu fil-mulej, il-mulej għad jeħlisni minn kull emil ħażin u jsalvani għas-saltna tiegħu tas-sema. Pawlu kien ċertissimu fejn ħajmur wara mewtu. Ħajmur fis-saltna eterna ta' Alla. Lilu l-glorja għal dejjem ta' dejjem. Jekk hawn fostna xi ħadd illi għajt, Kristjan jista' jitlef is-salvazzjoni, għandu rrida ħielsa jista' jagħmel li jrid. Mela is-salvazzjoni ħataqbel miegħi żgur hawnhekk, is-salvazzjoni hija minn għandek u minn għand il-mulej. Meta nafu s-salvazzjoni kollha kemm hi. Hija minn għand il-mulej u allura lilu biss nagħtu l-glorja u t-tifħir u l-ġieħ. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni, meta jien nemmen li Alla attwalment iżommni sa tmiem, nippersevera sa tmiem, dan huwa ħajkun għalija inċentiv ta' gratitudni u fuħrija lil Alla. Kontinwament jien ħankun qisni qed ngħix ċittadin ta' smewiet għalkemm għaddi ma wasalx fil-ġenna, tajjeb però naf jien id-destin tiegħi x'inhu, naf it-tmiem tiegħi se jkun. U allura lil Alla se nibda nfaħru minn issa, nirringrazzjah minn issa, għaliex mhux se jerġa' jdurlu, mhux se jerġa' jibdielu, mhux se jibdel id-deċiżjoni tiegħu. M'għandux il-ktib tal-ħajja bl-ismijiet u bil-pinna u forsi ħajindassa ismi. Imma mbagħad is-sena ta' wara jerġa' jikteb ismi għax ġejtkom. Le, Alla huwa stabbli fil-imħabba tiegħu lejna. Huwa stabbli. Ġuda li kiteb ittra qasira illi għal darb'oħra hija twissija. Ittra qasira, twissija dwar l-apostasija. Għodu attenti għalinna mill-għallima folots illi irdulkom ruħkom bl-ereżili xandru. Dik hija l-ittra tiegħu. Taqra u daħlek għaxortok.
kif jispiċċa l-ittra? Issa lil dak li kapaċi ħariskom it-tiġrif. U jqedkom bla teba qudiem il-preżenza tal-glorja tiegħu b'fer kbir li l-Alla waħdu għaref, Salvatur tagħna tkun glorja, majestà, qawwa u seta, sewwissa u kemm għal dejjem. Ġuda kellu dubju li l-veri tal-Alla jistgħu jintilfu? Għaliex kien jaf li Alla kapaċi ħarisom. U attwalment iva iħarisom. Din ħatkun din il-persważjoni anqalna biex l-Alla roddulu ħaj ġenwinament. U nfaħruh kontinwament. Imma aktar minn hekk. Meta jiena nemmen illi Alla iżomni sa tmiem, mhux biss beda, imma ħajżomni sa tmiem. Di ħatkun motiv, ħatkun raġuni għalija biex ikolli ħajja impenjata fis-servizz tal-Mulej. Mhux talli ma nabbużax minn Alla. Ebda Kristjan ġenwin ma jgħid, jiena ċert mis-salvazzjoni tiegħu u naf li Alla se jżomni sa tmiem. U allura nista' nitħammeġ b'kull tip ta' dnub. Ebda Kristjan ma jagħmel hekk, ebda Kristjan ma jirraġun hekk. Al kontrarju. Meta aħna nafu li l-imħabba tal-li stabbli u li Alla jibqa' jżomna aktar u aktar nħobbuh. Aktar u aktar nħobbuh. Hemm xi mara miż-żewġa illi għandha l-imħabba kollha ta' żewġa u taf li żewġa jirrispetta u jħobba u jixtieq l-ġid u jtija minn kollox u jistma' u verament jalax għad qalbu illi di tgħid allura ma sa naqlibir noqgħod ma dakum għal ieħor. Le. Attwalment aħna nħobbuh il-Alla għax hu ħabna l-ewwel u jibqa' jħobbna. Dan huwa inċentiv biex aħna lil-Mulej nibqgħu inservuh aħjar mill-bieraħ u għada aħjar mill-lum. L-Apostlu Pawlu fl-ittra lill-Filippin kapitlu 3 vers 12 jgħid mhux għax jiena diġà lħaqt tmiem u ħadd minna ma jista' li aħna ilħaqna fejn għandna nilħu għadna niġru t-tiġrija u x'vera. Mhux għax jien diġà ħaqt tmiem jew diġà sirt perfett, imma nibqa' miexi biex infittax li naqbdu bħalma jien ukoll maqbud minn Kristu Ġesu. Pawlu qed jgħid jien arrestat minn Kristu Ġesu, arrestani. Kont sejjer Damasku, arrestani, għalli inti tiegħi issa ħanaħtrek appostu ħassofra ħafna għalija. Pawlu għal jien maqbud minn Kristu Ġesu. Ara kif jirraġun issa. La darba Ġesu qabadni minn naqbad dak li għalih Alla qed isejjaħli. Hu ma nqix li għan nifsi ġraħa titmiem imma dil ħaġa biss nagħmel. Ninsa l-ħwejjeġ ta' wara u nimxi l-qudiem jew nippressa l-qudiem biex nilħaq dak il-ħwejjeġ li huma qudiemi. Nimxi lejn tmiem għal ħlas li għalih qed isejħilna Alla infuq fi Kristu Ġesu. Kien traskurat Pawlu assolutament li le. Għax kien jemmen illi hu jinsab fil-pussess ta' Ġesu Kristu. Ġesu Kristu għamlu tiegħu, xtraħ bid-dem tiegħu aktar u aktar servih. Walla jiena li nara madwar dan, dawk in-nies li għadhom qegħdin forsi jirraġunaw fis-sigrit ta' qalbhom illi s-salvazzjoni tiddependi xi ftit minni. Dawn in-nies issibhom iperpru. Ma jafux għandhom xibqgħu fid-dinja, għandhom xi servu lill-Mulej. Imma once li għandna dik l-assigurazzjoni li Alla kapaċi salvana sa tmiem il-ħata tkun aktar u aktar impenjata għalih. L-aħħar ħaġa, fis-sija tal-periklu, fis-sija tal-prova, fis-sija tat-tentazzjoni, din il-verità li Alla jżommna. In-nies jistgħu joħdulna il-ġid tagħna, jistgħu joħdulna il-fama tagħna, jqassu kontrina, jistgħu joħdulna wkoll saħansitra ħajjitna. Mhux vera. Fis-sija tal-prova nkunu kapaċi nistrieħu dak il-paċi illi l-aktar ħaġa għażiża tagħna l-salvazzjoni ta' ruħna ħadd ma jista' jmissina. L-Apostlu Pawlu għadha l-boħra. 2 Timotju 1:12 jgħid minħabba fekk jiena qiegħed imbagħad dal-ħwejjeġ minħabba l-Vanġelu qed jgħid. Qed imbagħad dal-ħwejjeġ kien il-ħabs. Ma dan kollu ma nistħix, ma niddejjaqx
mhux se nirrex mhux ħanqod da. Ma nistħix. Għax jiena naf min emment f'min emmen. Falla omnipotenti. Il-qajjem il-libnu mbelli mwiet. Naf min emment u nemmen li ju għandu s-seta illi ħares dak li nħallejt fidejh sa dak li jum xħalla fidejn Alla l-Apostol Pawlu s-salvazzjoni ta' ruħu. U Pawlu qed jgħid hawnhekk jiena naf illi hu kapaċi jipproteġi s-salvazzjoni tiegħi. Dina biss bidu tal-tweġiba tagħna. Il-Kristjan jista' jitlef is-salvazzjoni tiegħu? Assolutament le. Jekk hu Kristjan ġenwin, jekk huwa dak it-tip ta' Kristjan li huwa magħruf minn Alla, li Alla ħatru u sejjaħlu bil-qawwa tiegħu permezz tal-Evanġelju, dak il-Kristjan ikompli. Ikompli. U jalla kull wieħed waħda minnkom taslu biex ġenwinament, mhux qed tisimgħu minn għandi, ma ġenwinament taslu biex tgħidu iva. Jiena tal-mulej, il-mulej ħallas għalija b'demmu stess, u allura la darba jintijaw Alla kapaċi iżomni sa tmiem. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now